Il-ħadd fil-ħodu ġiet organizzata t-tielet edizzjoni tat-tour tal-karozzi klassiċi, avvenimenti ieħor li sar mill-uffiċċju tal-President Briss il-Malta Community Chest Fund. Mijiet ta' persuni attendew għal din l-attività bil-karozzi antiki tagħhom, ħafna minnhom vetturi ta' preġju kbir li jmorru lura s-seklu li għadda. John Band il-koordinatur ta' din l-attività spjega kif diversi klabs tal-karozzi naqtu flimkien sabiex jagħmlu dan l-avveniment possibbli u semma kif il-fondi li nġabru ser imorru Briss il-Community Chest Fund. It-tour beda minn triq il-mitjar ta' San Niklaw fis-Siġġiewi fl-għaxja ta' filgħodu u dar madwar diversi żoni tal-pajjiż, l-assistenza tal-Pulizija u uffiċjal tal-Leża.